Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Illum is-suġġett huwa suġġett diffiċli imma wkoll suġġett fejn se nagħtu rispett u se nonoraw lil dawk li ħallewna imma mill-aspett ta' nisa jew irġiel illi ikunu ħallewna. U llum se nifoka fuq ir-romol minn dak li jgħaddu imma wkoll ħanonoraw il-żwieġhom illi id-batija li jkun hemm meta filli jkollok is-sieħeb tiegħek ta' ħajtek dejjem miegħek u f'daqqa waħda sfortunatament kif inhi l-ħajja iħalluna. U miegħi għandi bi pjaċir lil John Bazin illi sfortunatament martu Lucien mietet ftit aktar minn xahar ilu. Għandi lil Carmen Calvania l kulħadd jafa l-mibki Dr. Victor Calvania li tant tagħmel ġid ukoll Puttino Cares illi ħallina 4 snin u nofsilu u għandna wkoll lill-persuna popolari wkoll il-Carmen Tedesco il-kol ta' fuqha li hija personalità llum se nonoraw lil żewġa Wilfrid min jaf kemm il-darba rajtu miegħek ħin kollu miegħek jessapportjak f'kull ħaġa li tkun qed tagħmel. Grazzi talli ġejtu għal dan il-programm. Ħanibda bik, John. Nirringrazzjak li aċċettajt għax għada friska. Rajdak il-post fuq il-Facebook u nħassat ngħidlek il-verità. Lucien ħallietna ftit aktar minn xahar ilu. L-ewwel net kif inti u kif qiegħed kampa mas-sitwazzjoni li filli intom iskom iddieħdu kullimkien flimkien l-istess idea ma ħdimtu għamiltu kollox flimkien bħala familja u f'salt wieħed Lucien ma dixaw aktar. Le, sitwazzjoni diffiċli ħafna, ġifieri. Kif qed inti, konna noħorġu flimkien volontarjat, kollox flimkien, ġifieri kemm fil-missjonijiet, kemm meta konna nagħmlu volontarjat il-parroċċa tal-Imsida, il-parroċċa ta' San Pawl, u issa sibtu ruħi waħdi ġifieri. Bħala l-maniġer tad-dar mhux daqshekk diffiċli għax tindif dak kont nagħmlu anke fi żmien ommi, issa drajt inqassam xi ftit anki ħasil ta' ħwejjeġ ġifieri meta jkolli lowd kbira, meta jkolli lowd żgħira. Imma mbagħad meta nidħol f'ċerta kmamar fejn kien hemm l-affarijiet tagħha hemmhekk diffiċli ħafna x'meta ġejna ftit ilu ġew ħuta Anne-Marie u Rosen insellmilhom minn hawnhekk rajna l-ħwejjeġ skartajna dawk li kienu forsi xi ftit qodma u oħrajn tajbin u xek biex nagħti l-missjonijiet kemm Malta u kemm barra. Ġifieri hemm ukoll minn se jgawdi. Imma kif qedtlek għadha friska ġifieri ħafna memorji tal-affarijiet li kienet tagħmel il-Croce anki rigali, anki kartolini. Fil-fatt hawnhekk ġibtilna kartolina, forsi ir-reġija tara, kienet tagħmel kartolini partikolari, din kienet apposta lik għal eluq sninek, fil-fatt u hawnhekk kienet tagħmilhom oriġinali tagħmel il-Croce mal-kartolina u kitbitlek kliem ħafna sabiħ ġewwa rajtu bl-imħabba tagħha u ġibt hawnhekk u qed nieħu pjaċir li qegħdin inġeddu il-memorja ta' Lucien. Kelkom memorji sbieħ fil-fatt naħseb ir-reġija diġà tellatu mal-Papa Franġisku, ġvera kemm kienet ġurnata speċjali dik, u ġvera. Ħafna, dikha kienet ix-xewqa tagħha peress li 10 snin ilu fl-2015 għaddit minn oħra breast cancer imma għall-grazzja tal-Alla kienet fieqet minnu ġifieri, żewġ operazzjonijiet u kura u mbagħad għamlet 5 snin tieħu l-pinnoli u ġiet clear. Xtaqet li konna udjenza ġifieri u kitbet ukoll insomma ġifieri kien hemm min jidderriġiha min kien jaħdem hemmhekk il-Vatikan. U nexxilkom, ma nafx hekk ir-reġija manna l-sera tella ritratt naħseb diġà tellajnih ma nixtieq nerġa' narah il-Papa waħed mill-persuna favorita tiegħi nħobbu ħafna xi ġimiel hemmhekk min jafx ħassejtu. Tajt li meta qafsilha idea hemmhekk seta' mbagħad titkellem fuq l-esperjenza tagħha qabel ma riditx tajt fuq l-esperjenza u minn xi xaddiet jiġifieri minn dik il-marda.
Hemmhekk setatek ħasset ċerta paċi. Jiena wkoll ġifieri kien bħala loġistika kienet diffiċli għax aħna insertajna Ruma kollha silġ, Ruma wieqfa, it-trasport pubbliku wieqaf biex sib taksi fit-3:30 filgħodu konna jiena u tal-lukanda inċemplu minn filgħaxija. Batejtu il-riżultat kien sabiħ. Iva. John, naf il-mistoqsija diffiċli, ma meta John jala il-bib barra tir-reċta ta' parsiju kollox sew. Imma mbagħad meta tagħlaq il-bib u tmur f'kamartek u tidħol fis-sodda, meta s-soltu kien ikollok il-lusjen ħdejk. Diffiċli ħafna. Għadni ma nistax inniżilha biex ngħidlek li ma ditx magħna. Għadni ma nistax nemmen jiġifieri kif ġraw l-affarijiet hekk ta' malajr. Għax dana f'Novembru sirna nafu jiġifieri li kien kanser ieħor, darba kanser hi kellha fiduċja kbira li se tfiq bħall-ewwel wieħed. Fil-fatt għamlet morna darbtejn stamperija għamlet santi ta' Patrielija biex iżid id-devozzjoni ta' Santa Luċija tal-Madonna tas-Saħħa qassamnihom Malta u Għawdex. Kellha fiduċja kbira li se tfiq. Imma mbagħad fl-aħħar il-mulej ma riċekku kien hemm miktub xi ħaġa oħra. John, grazzi li qed taqsam din l-esperjenza magħna. Ħdejk ukoll għandna żewġ persuni li huma magħrufa, Carmen ħalli nkompli bik. Carmen, ir-raġel tiegħek kien magħruf ħafna, ġid enormi. Meta nara ritratti tiegħek qed inħejjel dal-programm bdejt ngħid il-laħwa Carmen kemm kienet ferħana meta Victor kien hemm. Però min jaf kemm inti kburija bih kien xokk hux, jiġifieri forsi ħanġeddidlek ftit forsi memorji ibsin. Victor ma kienx marit, anzi Victor kienet jiġri. Victor kien raġel b'saħħtu ħafna. Kienet jagħmel dak li kien iħobb. Però l-isport kien terapija lih, il-xogħol tiegħu ma kienx faċli. Jiena ltqajt ma' Victor konna għadna żgħar, jien kelli 16 u kellu 21. Għamilna kważi 9 snin rajjes u 34 years miż-żewġin. Lħaqtu mill-bidu tal-kors tal-mediċina, Victor kien dejjem attent, kien tabib bravu. Sewwa u Malta, il-professuri li kien magħhom meta kien għadu qed jistudja u sewwa barra minn Malta, kollha kienu jfaħruh u kollha kienu jħeġġuh biex ikompli jistudja. U eventually kien ħal onkoloġija ta' tfal, l-ewwel laħaq pedjatra u mbagħad ħal onkoloġija ta' tfal. U ngħid nifraħ li taħtu il-fejqan ta' tfal il-percentage tela ħafna. Il-fejqan ta' tfal kien vera tabib attent, jorqod ftit, jikkomunika mal-professur il-ħin kollu biex ma jsirux żbalji. Però jiena kont ngħidlu x'jien għandi ħafna kondizzjonijiet, kont ngħidlu se tagħmel l-amut lek jien. Imma l-ħajja ma rriditx hekk. Ikollok taċċetta mhix faċli. Jien għaddi niftakar, Carmen, il-post li ktibt fuq Facebook biex nitolbu għalih wara li kellu l-inċident biex nitolbu għalih. Meta mbagħad eventwalment ġara li ġara, Carmen, dak il-ħin inti x'ħassejt? Jiena dispjaċir li wara ġimma kellna nitfu l-magni. Dik għadni, għax jiena għandi fejt kbira, kultant nibda ngħid min jaf kieku ħallejni iktar, forsi kien isir miraklu. Imma skont il-tobba tal-ward qalu li Victor m'hemmx ċans li qatt jiġi kif inhu. Aħna tajna l-organs, allura qiegħed jgħix f'ħadd ieħor. X'organi tajtu? Ħadu l-għajnejn u l-kliwi. U taf fejn marru jew dik tkun sigrita? Le, huma ma jgħidulekx, però minn ħadhom jafu minn tagħhomlhom. Victor jiena li għadu jgħix, jiena għandi fiduċja kbira nemmen li hemm ħajja oħra, nitlob ħafna lih. U bqajt nitlob biex igawdi l-glorja tal-ġenna, għax
tant ħadem. Basically ġi biex jaħdem. Min jaf kemm laqgħuh xi għal-fidi wkoll iżommok ukoll it-tfal li fejjaq u tfal li prova jfejjaq u li ħallewna. Jienek nemmen, pero nitlob li qed igawdi l-glorja tal-ġenna ma dawn it-tfal u mal-anġli. Għax jekk toqgħod taħseb kemm ikera l-mewt, kemm ikera l-ħajja mingħajru, inti meta jmutlek xi ħadd li tħobb ma tibqax l-istess. Titlef isek tlif nofsok. Il-ħajja issir diffiċli għan-nies forsi tkun qiegħed titbissem. Imma xi tkun qiegħed waħdek, jien kultant nibda nistaqsi ma possibbli baqali iktar dmuħ. Għax mhix faċli l-ħajja mingħajr il-partner tiegħek. Trid terfa' l-pis jekk ikun hemm it-tfal terfa' l-pis tal-familja. Terfa' l-pis kollok id-dar il-maintenance. Trid tagħmel kollox inti. Mhux għax Viktor kien jieħu ħsieb ċertu affarijiet id-dar, x'jiena minn dejjem kont indipendenti u forsi sibta inqas diffiċli li immexxi ċertu affarijiet għax kont iktar indipendenti billi hu kien dejjem iffukat fuq il-mediċina. Imma ikollok problema m'għandekx ma' min titkellem. Għax it-tfal kemm seddu middejjaqhom u t-tfal tilfu l-missierhom ukoll. Mhijiex faċli. Però nammirak illi kull sena ma tassir il-maratona wara li ħallina xorta bqajt tmur Carmen, qatt ma tilhom le. U nibqa' dik hija xi ħaġa li kienet ħolma tiegħu ta' Reni. Meta morna l-Ingilterra jistudja l-onkoloġija rajna ħafna tbatija fuq il-Maltin, għax mingħajr ma trid inti jibdew jgħidu ġosptar hemm il-Maltin tmur tarhom. U x'intara li jitilgħu weħedhom għax ma jistgħu jitellgħu il-ħadd magħhom they cannot afford it. Kien hemm min qatt fit-tul kellu jbieħ id-djar. U l-professor qallu vik sala tmur Malta qallu ibdew xi ħaġa support group. U minn hemm bdejna u llum għall-grazzja tal-bambin kiber, Sintendi Reni u Anġeli jaħdmu ħafna. Li kieku ma kienx hemm huma jaħdmu daqshekk, ma kienx ikun daqshekk ta' suċċess, għax Viktor dejjem kien jiffoka fuq il-mar ta' tfal, però iva nirringrazzja l-bambin li saret opra kbira u jiena dimment il-bambin itin is-saħħa nibqa' ngħinu. Proset Carmen, proset tassew. U għandi l-Carmen oħra, Carmen Tedesco, ilha ħafna biex nistiednek. Naf. Jien ili nafek ħafna snin, kont għadni żgħira, kelli forsi 18-il sena, ġifieri ara kemm għaddew, 31 sena, ġifieri għamlu l-kalkulu kemm għandi żmien issa. Il-Wilfred għadni niftakar ċara l-artikejjen, pereżempju, minn fejn bdejt il-vjaġġ tiegħi. Dejjem miegħek kull ktib ġdid li kien ikollok, dejjem għaddej miegħek, ġifieri qatt ma tara l-Carmen waħedha. Carmen, Wilfred kemm ilu nieqes? 12 sena fl-ewwel tas-sena. U kif qed tajt inti konna d-del ta' xulxin. Fejn kun jiena ikunu, fejn ikunu inkun jiena. U jerġa' l-aħħar sentej kien irtirat u jiena kont irtirajt ukoll. Allura iktar konna qegħdin iktar minn sentej. Naħseb xi 4 snin. Allura il-ħin kollu flimkien, allura inti imbagħad tajt forsi kieku kien jaħdem kien ikun mod ieħor, imma l-fatt li qegħdin id-dar f'daqqa. Jekk għandna n-neputijiet qed nieħdu ħsiebha ma' dak iż-żmien in-neputijiet kienu żgħar, allura konna qegħdin isna nrabbuhom aħna filgħodu. Flimkien se noħorġu, jekk se morru nixtru flimkien. Jekk hemm il-kodba meta konna nikbu l-kodba. Id-del tiegħi, kien id-del tiegħi jiena d-del tiegħu. Alla dik tħossha iżjed. Min, l-ewwel, kemm il-ktieb ħriġt inti? 12 il-wieħed. U wara li ġinieqes ħriġt ktieb kod boħra? It-12 il-wieħed ħalli ħlest lejliet u mit fl-ewwel tas-sena. Issa fit-30 ta' Diċembru kien qiegħed jikkoreġili l-introduzzjoni. Ġifieri nistgħu ngħidu l-kodba kollha kienu wkoll taħt Wilfred. Bir-ritratti għax sibna mbagħad biex sibna kollox, għax hu kellu sistema differenti ma kienx juża. Ġifieri computer wieħed, kellu wieħed hawn ieħor hemm, wieħed għar-ritratti, ieħor għall-kitba, ieħor li se jmur għand il-printer bih. Taf kif allura aħna ma konniex nafu u kif kien jagħmel is-sistema tiegħu. U it-tfal riedu
jiġbru huma biex jaraw ma il-ktieb lest, ara kemm ilkom taħdmu fuqu. Imma kif se nsibu, allura ikun hemm ċertu żmien fejn ma jkollok aptit tmiss xejn li kien imissu. Ġifri, kemm min-naħa tiegħi, qas min-naħa tat-tfal. Imma mbagħad jasal f'punt mela dak il-ktieb qiegħed lest. Kull ma rridu issa nibdew until printer se jiġri. Imbagħad nibdew niskopru l-affarijiet. Mela fuq dak il-kompjuter hemm ir-ritratti. Fuq l-ieħor hemm il-kitba, fuq l-ieħor hemm dak li għandu abbozz biex imur għand il-printer bih. U speċi tibda taqqat l-affarijiet flimkien. Imma kien hemm diffikultajiet kbar. Il-kod ktib li għandek li ħriex li pubblikajt kienu proġetti tiegħek u ta' Wilfrid. Kollha ir-ritratti kollha minn taħt idej ħaddew. Il-kitba nikteb jiena minn batu kien il-word processing u kien jikkorreġi l-Malti u kollox. Jiena nammira meta nara koppja l-ħin kollu flimkien. Per esempio, jiena ma naħsibx inkun kapaċi, naħseb niġġielet ħafna jiena, karattru li għandi jiena. Però intom, l-ewwel kontu ikolkom xi nuqqas taqbil jew kollox serin? Ikun hemm, bil-fors ikun hemm. Imma kemm il-karattru ta' Wilfrid u anke l-karattru tiegħi, konna ġifieri wara ftit tal-ħin naraw kif se nirranġaw l-affarijiet jekk jiena ma qbilx, jew kellha jkun hemm xi ħaġa jkun qed jagħmel pereżempju ritratti. Ir-ritratti kien għamel studju u b'ħafna dwal. U iċaqlaq minn hawn iċaqlaq minn hemm, erġa' mili din. Ngħidlu mamma mija dik biex issettjajtu fil-platt. Jew kellha pereżempju il-ġelati, meta konna nieħdu l-ġelati. Il-ġelati bid-dwal fuqhom se jibdew idubulek wara ftit ta' żmien. Kalm kien għalli, tibżax dak niklu, sa mill-ieħor. Allura, għajdhom imma wara l-essejt kollox, imma xorta mbagħad kellu ċertu kalmezza u jiena minna ħatijaj ukoll forsi ġilli nisploddu xi ftit imma nikkalma wara ftit. Mingħajr Wilfrid, kienet teżisti Carmen Tedesco kieku kienet toħroġ Carmen Tedesco taħseb? Ma naħsibx li l-erja tal-kodba ma naħsibx blajnuna tiegħu. Żgur li ħarġet, għax hu ftakar kien qiegħed f'dik it-teknoloġija wkoll, ġifieri l-IT għalih kienet second nature, allura naħseb x'naħseb huwa mbagħad se jsibli il-metodu iktar faċli biex inkunu nistgħu nisegwuha. U daw 12 sena Carmen mingħajr Wilfrid, naf li xorta għadek attiva u nammirak ħafna u nirringrazzjak għaliex aħna għandna bżonn is-servizzi tiegħek, il-talenti kulinarji tiegħek. Jindem najla kem nishti għandi naqra minnek, għax ma ninqalax. Imma Carmen kem imbidlit il-ħajjita wara Wilfrid. Ġifiri da 12 sena xorta rajnik titbissem, xorta rajnik. Imma Carmen meta talaq il-bib tad-dar minni. Imma li titbissem ma jfissirx li kollox għadda u kollox. Darba ftit qed tfakkarni f'xi ħaġa li kien ġara. Forsi xi 3 xhur 4 xhur wara li kien ħallina u kont qiegħda barra x'imkien nixtri u tiġi xi ħadd fuq ma kontx nafa għalt li kemm qed nieħu gost nara kemm irħbiljajt Alla jbierek tidher tajba. Għattila li qed tara minn barra ma jfissirx li minn ġewwa jiena tajba, minn ġewwa min tajba, xejn. Imma inti fuq barra trid anke għal tal-familja stess ma tistax tibki jew tingħalaq ġewwa u toqgħod il-bot mid-dinja. Imma li tkun qed taraw fuq barra mhux neċessarjament li ġewwa inti fiqt. Jiena nħossni li għadni sissa ma fiqx. Minn xi stadja li qed tgħidli hekk? Ngħidlek il-fatt li ikun hemm ċertu affarijiet deċiżjonijiet li trid toħodhom inti. Qabel konna neħduhom flimkien. Ikun hemm affarijiet kif semmit Carmen pereżempju maintenance. Ngħidilha barra tila l-inqas il-bozza ma kontx naf għax inqala xi ħaġa Wilfrid ma reddik il-bozza ma reddik. U jmur jibdelu, kelli nitgħallem, bdejt immur f'postijiet fejn ibiegħu u nibda nsaqsi, jiġifieri hemm trid titgħallem tgħix ħajja oħra. Ħajja fi żmien Wilfrid kienet differenti, kienet ħafna iktar faċli. Meta ħallina hu il-ħajja kienet diffiċli ħafna. Kien hemm ħafna affarijiet, pereżempju għad nisallum jekk jiġri xi ħaġa jinnaf imur lid-dawl jekk tmur is-circuit breaker. Ommi ma għandi xi problema, għalija hija xi ħaġa kbira, jew l-karozza. All right, tgħidli jkun hemm road assistance and what not. Imma xorta waħda, imma affarijiet li għadni narhom bi kbar. Imma mbagħad nikkalma x'hemm mbagħad ikollu tfal u jibdew jgħidu li ma tibżax kollox nissortjaw aħna. Toqgħodx tinkwieta. Min kelf għandkom il-familji tagħkom u inti forsi għandek aktar ukoll familja u l-ħbieb, kemm tbagħtu mis-solitudni? Kemm qed tħossha inti għadek fresku John? Jiena dal-aħħar xahar kif qed inti meta talaq il-bib
id-dar vojta minn Lucien, jiġifieri kif nidħol għandi ir-ritrat li kienu li għamlu fuq it-tabut, għandi ruxmata kartolini sympathy cards, ħallejthom hemmhekk, jiġifieri, imma id-dar vojta la safar bil-kemm għadhom isafru għax kienet toqgħod tkellimhom, jiġifieri, fil-fatt l-aħħar darba li naħseb l-aħħar ġurnata li għamlet f'din id-dinja battila messaġġ dwar il-washing machine, jiġifieri għax kont qed nagħmel kont qed indawwar il-xugamani jekk hux fuq l-ewwel sitting jew it-tieni setting. U mbagħad ċempiltilha kif semgħu leħena la safar bdew isafru mill-ewwel. Jiġifieri. Le, solitudni kbira u għax kif qalu s-sinjuri ġifieri parti minna telqet. Kważi 33 sena. Viktor 4 snin u nofs milu xmejjet. Solitudni kbira. Jiena naħdem full time. Nirringrazzja l-bambili għandi il-kollegi, għandi uħti toqgħod ħdejja. Imma billi tkun imdawwar bin-nies u għandi tfal, billi tkun imdawra bin-nies li jħobbuk u jgħinuk u sipajnuna, inti tħossok li inti waħdek. Anki tmur, jiena waħda milli noħroġ waħdi, ma niddejjax. Astrax kuraġġ. Jiena noħroġ waħdi, però tmur fejn tmur anki mmur bħalli kieku tiġijiet ta' kollegi, għax il-kollegi tiegħi kollha għadhom żgħar, teacher żgħar. Immur nieħu pjaċir, però nħossni waħdi. Sala mimlija nies u tħossok waħdek. Carmen, tħossa? Naf xi ġifieri, għaliex ġili konna f'ċirkostanzi nkun mal-familja. U xorta waħda. Iva, imdawra bin-nies li nħobb u n-nies li jħobbuni, imma xorta waħda nħoss li hemm xi ħaġa nieqsa. Kien hemm żmien meta din ma kontx ngħidha ta' spiss, inkun pereżempju ġo supermarket, għax supermarket konna marru nixtru flimkien. U jħossib it-trali, jien niġbor l-affarijiet u nqed. Allura mbagħad it-trali irrid nimbattaħ jiena. Imma indawwar wiċċi biex nara fejn hu Wilfried. Jiġifieri għalkemm miet, naf li miet, imma qed inħossu qiegħed hawnhekk fejn mar. Le, Wilfried m'għadux magħna. Għandkom raġun, jiena nixtieq ngħidilkom grazzi wasalna fit-tmiem tal-programm daw l-esperjenzi żguri li kull min warmel, kull min għaddej jew għadda minn l-esperjenza se jifhimkom, se jħoss il-kuraġġ tagħkom ukoll. Nixtieq ngħidilkom grazzi u kuraġġ għax-xorta intom bqajtu għaddejjin. John, inti wkoll għamel kuraġġ, bniedem ta' talent u naf li inti involut fil-medja, bniedem bravu, bqaddej għax Lucien żgur hekk tridek li tkun ferħan. Carmen Calvania, nirringrazzjak ħafna John Bazin, Carmen Tedesco, onorata ħafna li ġejtu l-lum u qsamtu dawn l-esperjenzi miegħi. Dan kien Kuxjenza l-lum, esperjenzi diffiċli ħafna kif għadna kif smajna. Grazzi lil dawk li qegħdin fil-studio miegħi u l dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll. Grazzi lil Marco Spiteri, id-direttur. Ibqgħu segwu wkoll Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Grazzi li segwejtuna.